L-istħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir reġa' fisser riżultati b'saħħithom mal-istazzjonijiet One li għandhom l-iktar stazzjon ta' radju popolari b'udjenza medja kuljum ta' 20.2%. One Radio issa hu segwit minn Radio Malta b'14.9%. Anke f'dak li huwa televiżjoni, r-riżultati ta' One huma b'saħħithom b'udjenza medja li segwi biss dik tal-istazzjon nazzjonali. Għalkemm l-iktar li jispikka hu li One huwa l-iktar stazzjon li żied fl-udjenzi meta mqabbel mal-istess ħarriġ tas-sena li għaddiet. Fiż-żewġ każi r-riżultati jisbqu bil-kbir dawk ta' Nets Television u l-Midja tal-Partit Nazzjonalista. Fost oħrajn tispikka d-differenza fl-aħbarijiet. One News jilħaq l-ogħla udjenza ta' 59,000 telespettatur fil-jum tal-ħamis meta Net News ikunu qed jarawh 16,000 persuna. Skont l-istħarriġ, One News huwa segwit iktar minn Net News kull ġurnata tal-ġimgħa, fi-ġranet minnhom id-differenza tkun anki ta' 3 darbit iktar. One News baqgħu wkoll l-iktar produzzjoni segwita fuq One. Il-programm Pjazza li jixxandar kuljum qabel l-aħbarijiet huwa l-iktar segwit fil-ħin tiegħu fil-maġġoranza tal-jiem tal-ġimgħa. L-istħarriġ jitfadaw ukoll fuq produzzjonijiet oħra ta' ġrajiet kurrenti li bdew din is-sena bħal One News Breakfast u One Week. Udjenzi b'saħħithom irreġistrawhom ukoll ta' tnejn filwaqt li Arena ssaħħaħ l-udjenzi meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Fuq One baqgħet b'saħħitha wkoll id-drama Teresa li żomm il-popolarità u l-udjenzi. Udjenzi tajbin tkisbu wkoll minn Division 7 u Klassi Għalina. Anki l-programmi sportivi ta' One kisbu riżultati tajbin. Kick-Off huwa l-iktar programm sportiv segwit mill-istazzjonijiet kollha, fil-waqt li l-argument huwa l-iktar popolari fost dawk li jixxandru l-ħadd u li jiffukaw fuq il-futbol Malti.